Wara li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ilu jgħid għal 8 xhur sħaħ li bejn l-2008 u l-2011 il-Gvern imexxi minnu ħoloq 20,000 impjieg, dokument uffiċjali tal-Gvern stess ippubblikat ftit tal-jiem ilu iwaqqa' għal kollox il-kelma tal-istess Prim Ministru. Dan qalu d-deputat mexxej Laburista Dr. Angelo Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, Dr. Farrugia qassam lill-midja kopja ta' tabella li tinsab f'paġna 4 ta' dokument ta' qabel il-budget li ppubblika il-Ministru Tonio Fenech. Din it-tabella turi li bejn l-2008 u l-2011 inħolqu 4,246 post tax-xogħol u mhux 20,000 kif qed jgħid il-Prim Ministru. Angelo Farrugia żied li dan ifisser li issa anke l-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech qiegħed igiddeb il-ħrafa tal-20,000 impjieg. Ifisser ukoll li anke l-Ministru Tonio Fenech irid jiddisassoċja ruħu mill-gidba tal-Prim Ministru. Dr. Farrugia saħaq li għaldaqstant quddiem dan kollu mhuwiex aċċettabbli li Gonzi PN jibqa' jippersisti b'din il-gidba. Fisser li l-20,000 issa mhijiex ħrafa biss hija gidba u Lorenz Gonzi għandu jiskuża ruħu ma dak kollha li qed isofru dak li qed ifittxu x-xogħol, dak li ilhom ifittxu x-xogħol u jgħidulhom skużawni imma jiena gdibdilkom għax mhux vera ħloq da xogħol.